Ir-restawr huwa magħmul minn ħafna proċessi li l-għan tagħhom hu li tippreserva l-opra tal-art li għandek quddiemek. Daw iż-żewġ kelmiet konservazzjoni u restawr jimxu jitfit. Qed nitkellmu konservazzjoni, qed nitkellmu li għandna l-opra tal-arti li għandha problema u rridu nagħmlu minn kollox biex ma jitkomplix issir la problema. Ġifieri jekk pittura taqa' l-żeba, ħanikkonsolidaw din iż-żeba biex ma tkomplix taqa' u dan huwa konservazzjoni. Imbagħad ir-restawratur għandna il-fażi l-oħra li inti issa kif ħadd tippreżentah, ġifieri jekk għandek partijiet fejn waqa' issa dan għax se nagħmlu. Il-konservazzjoni u r-restawr qegħdin marbutin ħafna dak kollu li nagħmlu mal-etika. Ġifieri l-etika li nirrispettaw l-artist billi ma ndaħlux l-element artistiku tagħna, ġifieri m'għandniex il-liċenzja tal-artist bħalma kien isir fil-passat, imma li nippreżentaw b'tali mod li joħroġ l-oriġinali, dak li jkun għatfada mill-oriġinali. Kif ukoll għandna l-etika bħala restawraturi li dak kollu li nagħmlu u l-materjali li nużaw rridu jkunu reversibbli biex għada pitada meta ikun hemm bżonn intervent ieħor ta' restawr dana jiffaċilita x-xogħol li jkun sar u li jkun ħajsir. Meta opra tal-arti tidħol fil-laboratorju tagħna, l-ewwel ħaġa li r-restawratur irid jagħmel hu janalizza l-istat ta' konservazzjoni ta' din l-opra, kien pittura, kien statwa. Għandna l-għajnuna ta' teknoloġija u ta' xjenza li jgħinuna nifhmu iktar biex nagħmlu l-diagnostik tagħna, biex nifhmu iktar anke il-teknika tal-manufattura. UV light, meta aħna nagħmlu pittura jew statwa li tkun qiegħda miżbuha, ġifieri kollha l-polikromija taħt il-UV light, aħna hemmhekk qegħdin infittxu jekk għandix verniċ kif ukoll l-irtokki u d-dbabis li jkun sar biex ngħidu hekk matul il-medda ta' snin. Meta l-pittura tkun ġiet irtokkata f'xi restawr preċedenti, dan normalment meta narawha taħt il-UV light jidhru skuri iktar. U bekk nkunu qegħdin nidentifikaw dawn il-partijiet, anke l-mod kif ikunu saru, jekk ikunu saru jkollok irtok fin żgħir, x'aktar ikun restawr ma jkunx daqshekk antik, ġifieri ġa meta ġiet restawrata ġa kien hemm l-element li tibża l-oriġinali. Allura bil-kontra fil-passat ħafna drabi ovvjament ir-restawr ma kienx bħallum, allura kien jitqabbad artist ħafna drabi. Ukoll ġieli jagħti jew l-interpretazzjoni tiegħu fejn jkollok loss verament ħafna żgħar ħdej xulxin daħ jaqbad u jagħti passata, ġifieri dak iż-żmien dak kien il-knowledge fl-intenzjoni ovvjament kienet tajba, però llum le, llum aħna litteralment inkunu nillimitaw ma' dik il-ħsara. Proċess ieħor li jgħinna nifhmu x'hemm nistgħu ngħidu forsi x'hemm moħbi minn taħt huwa l-infrared. Hawnhekk aħna naraw il-pittura l-opra tal-arti taħt l-infrared
Nixxeluha bidwal u mbagħad bil-kamera tkun sensittiva għall-infrared mqabbda mal-computer aħna fuq l-iskrin qegħdin naraw x'hemm taħt, ġifieri kif l-artist ikun beda. Ħafna bidrabi l-iktar li jidher evidenti li nkunu qegħdin infittxu aħna huwa l-isketch preparatorju fejn inkun intuża il-karbon hemmhekk l-infrared ħajinqabad u ħajorina. U ġieli jiġu skoperti affarijiet li ma jkunux qegħdin jidhru. Bħal riċentement kellna pittura antika tas-seklu 15 fuq l-injam. Dil-pittura tirrappreżenta lil San George, qegħdin naraw għandek il-San George bil-dragun taħtu qed joqtol id-dragun u n-naħa ta' fuq il-lemin hemm il-prinċipessa. Taħt l-infrared ir-riżulta illi fejn hemm id-dragun hemm il-prinċipessa da hemm taħt, jiġifieri ovvjament ma jistax ikollok tnejn, allura il-conclusion tista' tkun illi jew beda l-artist rid jagħmilha f'din il-pożizzjoni li hemm ċerta ikonografija tiġi rappreżentata jisu dragun qed jaħtafa, u mbagħad biddel il-ħsieb. Sabiħ ta' xogħol ta' restawru wkoll u li jġib ċerti skoperti. Bħal pereżempju skoperta ta' xi firma tal-awtur kemm il-darba ġratilna, di ovvjament hija speċjalment kien il-kwadru jkun unknown hekk ma nafuhx u mbagħad issib xi ħaġa hekk u l-artist ikun ta' ċerta importanza, ovvjament dina ħadd eleva ħafna l-opra tal-arti. Pittura totalment differenti, ġieli tibda tnaddaf qed naħdmu fuq still life pereżempju u taħt għandek portrait. Ġrat kemm il-darba, u mbagħad ovvjament iddeċiedi li mħażżhom li ma ħatamel tkun trid tara hux valla pena. Tikxef għax laqqas ħaq jekk ma jkollokx ammont tal-oriġinali għad taħt ma jkunx valla pena. Ġieli skoperti anke ta' statwi pereżempju minn ġewwa, ġieli skoprejna ċerta niftakar darba kellna statwa li skoprejna data minn ġewwa kellha ittra bid-data bl-isem tal-artist. Allura tatna l-informazzjoni importanti, ġifieri llum fl-istorja ta' Malta nafu li hawn din l-istatwa minn dan l-artist. Ħafna mill-informazzjoni tista' toħodha wkoll meta titħares bajnejk stess, speċjalment taqbad id-dawl u tagħmlhom il-ġemp tal-pittura. Hemmhekk is-surface ħajjoħroġ in relief hekk u tista' tara ħafna informazzjoni, tara d-daqqiet tal-pinsell, tara xi difetti li forsi bid-dawl normali ma jidhrux. Ħafna bidrabi mit-tip ta' pigment illi jintuża naslu għad-dating, ġifieri jekk qed nagħmlu analiżi ħanieħdu jew sample farka, ġifieri jinqala letteralment kampjun ta' dak il-kulur jew tal-layers kollha biex inkunu nafu anke kif ħadem l-artist, l-istratigrafija, kif ukoll anke llum il-ġurnata jeżistu non-invasive, ġifieri nistgħu letteralment permezz ta' equipment li jissejjaħ XRF aħna nkunu nistgħu nidentifikaw ikonna l-kompożizzjoni kimika ta' dak il-materjal. Ġieli konna bżonn inkunu nafu biex niddataw il-pittura u din ħafna midrabi tiġri billi nieħdu kampjun anke taż-żeba, ġifieri jekk jiġi identifikat iż-żeba nafu tipi differenti ta' żeba nafu meta ġew żviluppati. Allura inti jekk tkun taf li dan iż-żeba dan il-blu pereżempju ħadna kampjun mill-pittura tal-blu huwa Prussian Blue, dan nafu li ġie vvintat fis-1704. Jiġifieri il-pittura qatt ma tista' tkun qabel is-1704, allura b'dan il-mod ġieli anke ikonna bżonn restawraturi jkollu bżonn din l-informazzjoni ġieli anke biex tiddetermina jekk hux oriġinali jew le, x'intiġi biex tagħmel il-cleaning pereżempju tgħid dan oriġinali jew il-kulur ġieli jkun intilef. Ħafna bidrabi l-ismalt blu huwa materjal instabbli u waħdu relazzjoni mal-ossiġnu ħajsir fil-kannella fl-aħdar. U inti bħala restawratur tidentifika dan il-kulur taf li mela l-pittura kienet iktar kemm kienet differenti, ġifieri minn kannella kienet sema ċelesti.
Ix-xjenza hija ta' għajnuna kbira ħafna restawratur u għandek din il-metodoloġija biex finalment ġifieri r-restawru ma' minn dan il-proċessi kollha. Bdejna b'dan l-analiżi u mbagħad finalment l-analiżi u anke mir-riċerka storika li ġieli ssir ġieli mmorru nfittxu l-arkivi. Meta inti jkollok dan l-informazzjoni kollha mbagħad tista' tfassal il-programm tar-restawr ġifieri kif inti ħa taħdem mbagħad jibda il-proċess. Qabel ma jibda l-proċess tat-tindif tal-pittura jekk pereżempju ħanneħħu il-varniċ isiru dak li jsejħu cleaning test, dawn jisna niftħu twieq iżgħar fuq anke l-kuluri differenti tal-pittura biex nidentifikaw l-aħjar metodu, l-aħjar solvent li nkunu ħanużaw u l-iktar wieħed li jkun safe. Meta aħna niġu biex nażlu x'kimika li ħannatfu rridu nkunu nafu li ikollna informazzjoni fuq il-materjal innifsu illi dak li nkunu ħanneħħu jekk qed nitkellmu fuq verniċ pereżempju. Dana jista' jsir test u anke nkunu nafu x'tip ta' verniċ hu. Hekk u kull materjal illi aħna ħammorru biex inneħħu jista' jiġi studjat u minn hemmhekk dawk il-parameters ta' din il-kimika nkunu nistgħu tiġi ddiżinjata kimika apposta biex tneħħi dak il-materjal inti titneħħi bl-Ingliż hemm il-prinċipju like dissolves like. Jekk qed nitkellmu ġieli jintużaw xelak li kien materjal jintuża ħafna anke fuq l-induratura, però ġieli anke fuq il-pitturi stess. Materjal li jisfar ħafna u tkun trid tuża l-istess kimika li għandha dawn il-parameters ta' dan il-materjal. Ġifieri il-cleaning innifsu huwa kompless. Ġieli ma nkunux nistgħu nużaw il-cleaning fil-forma likwidu għal diversi raġunijiet li tista' tagħmel ħsara lit-tila pereżempju, ġifieri jekk ixxarraba, speċjalment tkun qed tneħħi l-ħmieġ minn fuq pittura, ħmieġ minn fuq il-pittura tittuża sistemi bbażati bl-ilma u ċerta salts, allura ġieli l-pittura ma tkunx tiflaħ li din tista' tixxarrab l-ilma. U hemmhekk nistgħu nużaw sistemi ta' ġel, ġifieri l-kimika ħadd tagħmilha forma ta' ġel biex jitoqgħod fuq is-surface u ma xxarrablekx it-tila. Wieħed mill-artisti importanti li ġieli ħdimna fuq huwa il-Mattia Preti, l-artist Mattia Preti, il-kavallier Mattia Preti li għamel iktar minn 40 sena u Malta, ħadem ħafna xogħol speċjalment fil-Konkatedral ta' San Ġwan. Millu xwies irrestawrajna diversi xogħlijiet tiegħu kemm fil-Konkatedral ta' San Ġwan u anke fil-kwadru sabiħ ħafna li hemm fuq il-Grotta ta' San Pawl. Din il-pittura li qegħdin naraw il-Madonna bil-Bambin, il-Bambin qed iżomm is-salib tal-kavallieri, l-8 pointed cross, peress li ġie ikkommissjonat mill-kavallieri, għandek il-San Ġwan il-Battista, rappreżentant tal-Ordni ta' San Ġwan, u San Publiu bħala l-ewwel isqof ta' Malta. Sabiħ dal-kwadru interessanti kien illi għax kellek ħafna affarijiet illi kienu mhux daqshekk qed jidhru, ma ngħidx moħbija, ġifieri però hemm ċerta dettalji meta niżilni isfel bdejt ninduna li pereżempju hemm il-Missier Etern in-naħa ta' fuq li bilkemm jidher li hemm għandna xena fejn qed naraw il-San Pawl qed ifejjaq lill-Missier Publiu qiegħda bilkemm tidher fil-ġenb kif ukoll il-kuluri sbieħ tiegħu oriġinali dak il-blu speċjalment tal-Madonna li kien maż-żmien bil-materjal li applikawlu fuqu kien jidher kannella aħdar mentri għandna dal-kulur sabiħ li mbagħad finalment għamilna l-analiżi wkoll anke biex inħallu r-rapport dettaljat anke tal-manifattura tal-Mattia Preti fuq dan il-kwadru. It-tindif kien verament ta' sodisfaċjenti ħafna, meta tnaddaf tara minn kannella joħroġ lok abjad, minn aħdar joħroġ il-blu, u t-tindif kien reġa' ġab il-kuluri sbieħ tal-Mattia Preti.
Il-proċess ta' tindif trid toqgħod attent ħafna restawraturi jrid joqgħod moħħok hemm għal mhux biss għal-livell ta' cleaning li inti trid tasal għalhekk saru cleaning test, imma wkoll għal speċjalment fejn ikollok dawk l-irtokki ħanneħħu l-irtok ta' qabel u ġieli ċerta overpainting. Wieħed ir-restawratur jrid jevalwa wkoll jekk ħanneħħihom da x'issib ġieli kellna pittura li ikollok 80% minnha miżbuha mill-ġdid. Jiġifieri hemmhekk irid jiġi evalwat jekk jitneħħiex jew le. Aħna nużaw cotton fuq l-stick u tiġi ddipjata fis-solvent u naqra qed inneħħu dik hija waħda mill-metodi forsi l-iktar komuni imma mbagħad nistgħu nużaw brush pereżempju, ġifieri napplikaw il-kimika forma ta' solvent imbagħad bil-brush norku ftit speċjalment meta l-pittura tkun ikollha s-surface tagħha ikun in relief, ikun high impasto pereżempju, ġieli bil-cotton meta qed immexxu tirrowlja hekk mhux se taqlaħħhom. Però mbagħad ġieli jkollok partijiet fejn inti qed tneħħi bil-kimika u ċerta residues dan ma jmorrux. Jista' jkollok anke ħmiex tad-dubbien pereżempju, dan bil-kimika nut li tinsisti fuq dik l-spot żgħira għax hemm riskju mbagħad li ħataffettwa l-oriġinali allura hemmhekk ġieli immorru bl-scalpel. Scalpel tilbes il-lenti ħalli inti għandek viżjoni tajba ħafna biex ġast tmur bil-ponta tal-scalpel ħataqla dik id-dot, dik l-spot li ġiet fuq is-surface ma' żmien u li mhijiex l-oriġinali. Ġieli jkun hemm każ fejn ma nkunux nistgħu nibdew il-proċess ta' tindif minħabba li ż-żebba tkun instabbli, jkollok iż-żebba da taqa'. Allura hemmhekk l-ewwel proċess ħajkun ta' konsolidament. Konsolidament ifisser illi aħna ħan injettaw il-kolla li rridu nażlu kollha li tkun kompatibbli u ħadd tidħol taħt iż-żebba biex imbagħad ir-restawratur permezz anke ta' sħana u heated spatula dana qed taktivatja il-kolla u ż-żebba terġa' toqgħod f'posta. Jekk tkun pittura fuq tila ġieli jsir anke minn wara. Napplikaw kollha ġifieri kompatibbli mat-tila biex ħanippenetraw tru t-tila u ħajgħaddi anke għal wara taż-żebba. Ġifieri aħna qabel iż-żebba l-artist jagħti strat preparatorju li ħafna midrabi jkun bil-ġibs u bil-kolla tal-annimali u mbagħad jibbitter fuqha. U ġieli inti jkollok distak bejn l-istrat preparatorju u t-tila. Allura jista' jsir minn wara tru t-tila. Tinsemmu t-tila mbagħad ħafna mix-xogħol ġieli jkollna problemi dak li ngħidulhom strutturali, pereżempju pittura mċarta jew għandek ċerta deformazzjoni intlaqtet għandha dent. Dawn huma kollha mbagħad issa jidħlu x-xogħol ħajsir minn wara. U qabel il-pittura naqlawha mit-tilar nagħmlu proċess dak li jissejjaħ facing fejn naqbdu din il-karta, karta Ġappuniża, u teħel ma' surface tal-pittura b'kollha ovvjament temporanju. L-għanu li aħna meta issaqlajna l-pittura, iż-żebba minn quddiem da protetta, ġifieri lajna l-pittura mit-tilar, tpoġġiet wiċċha l-isfel u mbagħad beda t-tiswijiet.
il-pittura ħatarġa tiġi streċjata fuq it-tilar tagħha ġieli jkollna bżonn nibdlu it-tilar jekk kienu l-oriġinali nistgħu nsalvawh dak huwa l-għan prinċipali, imma ġieli jkun spiċċut letteralment mikul bis-susa li ma jiflaħx joqgħod waħdu u jaħseb wara tistreċja l-pittur fuq u hemmhekk ġieli ovvjament jinbidel u jsir importanti li jkun espandibbli u l-pittura tiġi streċjata fuq. Il-proċess li jkun imiss u li nibdew nimlew dawk il-losses illi l-pittura jkollha, ġifieri dawk it-toqob fejn iż-żeba tkun ġa waqgħet oriġinali. Nużaw il-ġibs bħal ġesso di Bologna mħallat l-istess bl-animal glue u nibdew naqra nimlew dawn it-toqob. Imbagħad ikunu rridu jiġu leveled mas-surface tal-pittura u nippreparaw għal fażi li jmiss li tkun tal-irtok. Ġieli dan il-ġibs, speċjalment meta jkollok area kbira, tal-oss kbira, nkunu rridu ntuħ it-texture biex jaqbel mas-surface tal-pittura. Ġieli jkollok bżonn tiskol biex ftit biex joħroġ lok it-texture tal-cracks pereżempju. Ħalli r-riżultat ovvjament ikun iktar jidħol ikollok xogħol iktar omogenju. L-irtok jidħol l-parti estetika u l-parti anka l-etika. Marbutin li dak li l-materjali nużaw ikun reversibbli, però anka l-estetikament jgħin biex l-oriġinali jidheru u mhux dak li nkunu għamilna aħna. Ġieli jiġi deċiż jkollok xi opra ġew mużew illi letteralment jekk għandek parti nieqsa ħadħalliha tidher isha bħala nieqsa, ġieli jingħata kulur neutrali, però fejn ikollha bżonn tagħmel rikostruzzjoni nagħmlu b'ċerta metodoloġija, ġifieri l-irtok li nkunu għamilna jsir b'ċerta mod u manjera li mill-viċin meta inti tidħol tara l-pittura mill-viċin tista' tidentifika jekk bniedem ikun jaf ovvjament ifittex jara fl-irtok ħajsib u ħajidentifika jgħid tara dan huwa r-restawr u dan huwa l-oriġinali, però l-lan prinċipali u li normalment minn 1 meter distance inti ma tindunax li l-pittura għandha dan il-ħsara. Waħda mill-metodoloġiji huwa dak li jissejjaħ tratteġġo fejn isiru l-kuluri 11 linji ta' kuluri li jiffurmaw dak il-kulur li inti trid. Ġifieri jekk trid l-aħdar għandek il-linji ta' blu u isfar li l-moħħ jikkrea vibration jinterpretom bħala aħdar, ġifieri dana mill-bot ma tindunax imma mill-viċin qed tinduna. Meta ikollok bżonn tagħmel xi rikostruzzjoni, jkollok xi parti nitkellmu kwadru fi knisja b'xi loss jkollok parti kbira li waqgħet minnu jew mhux neċessarjament kbira ma taf tkun importanti, pereżempju xi seba' xi lid wiċċ jew għajnejn tal-Madonna. F'ambitu ta' knisja il-rikostruzzjoni ta' loss bħal din tkun ġustifikabbli u allura inti tkun trid
U jekk ma jkollokx informazzjoni biex tagħmilha, tkun trid tfittex u tara tistudja ftit jekk l-artist huwa magħruf ħadd tara xogħlijiet oħra tal-istess artist biex tara id-daqqa tiegħu kif kien jagħmilhom, ġieli jkollok pereżempju ċerta putti f'pitturi sagri jagħmilhom b'ċerta manjera anke l-mod kif jaqa' il-panneġġ tal-ħwejjeġ. Allura ġifieri ħadd tagħmel dak il-mankanza li għandek b'rikostruzzjoni kemm jista' jkun lejali, ovvjament anke inti għandek id-dokumentazzjoni, ġifieri dan jiġi dokumentat li din mhix oriġinali, anke l-metodoloġija, però għandek dan l-element ukoll, ġifieri restawratur mhux ġast m'intix isek oġġett mekkaniku tittieħu konsiderazzjoni kollox, ġifieri m'hemmx purament niġu affaċċjati f'ċerta ħafna deċiżjonijiet. Dan hu sabiħ tax-xogħol tagħna jekk li qiegħed l-ewwel nett in touch, in contact ħafna ma' opri li imprezzabbli, opri imprezzabbli u rajka m'għandhom żmien, ġifieri qed tmiss oġġett tibda tgħid jiena possibbli di tal-1400 għandek dak il-privileġġ hekk taħdem fuq opri daqshekk importanti u nħoss speċjalment meta jkollna opri sagri mill-knejjes, aħna naħdmu ħafna fil-knejjes u jien personalment għalija waħda tina ħafna sodisfazzjon li qed tarġa' lura lin-nies din l-opra, din il-pittura li kienet minsija kemm għax skurat, ġifri l-funzjoni tagħha ntilef imma permezz tat-tindif u permezz anke meta ġieli nippreżentaw ix-xogħol tagħna isiru presentation in-nisturjhom x'għamle hekk tiskanta jieħdu gost u nemmen ukoll li anke l-att ta' funzjoni su reġa' ħareġ, ġifieri hekk il-funzjoni tiegħu kien li dal-kwadru ħajlaqqak mal-Madonna iġielek iktar tidħol fl-att. Nemmen li dan ir-restawr huwa wkoll restawr spiritwali, forsi wieħed jista' jgħidlek qisu revival tal-funzjoni dik jiena nara xi ħaġa sabiħa fix-xogħol tagħna wkoll.